B'investiment ta' madwar €1,800,000 se jsiru xogħlijiet ta' reġenerazzjoni tal-pjazza u t-suntir ta' Knisja Parrokkjali f'Ħal Tarxien. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Infrastruttura Chris Bonnet. Dawn ix-xogħlijiet inkludu rikostruzzjoni u t-tisbieħ tal-pjazza flimkien ma' sistema ta' dawl ġdida u tqejjed ta' mara ġdida triq fost oħrajn. Il-Ministru Bonnet sostna li importanti l-infrastruttura taż-żoni li fihom tinġabar il-komunità għandha tingħata l-importanza meħtieġa f'dak li hu tisbieħ u manutenzjoni biex tipprovdi spazju kif jixraq lir-residenti u kull min iżur din il-lokalità. Il-politika tal-Gvern qed inkomplu inwettquha fejn naqbdu il-pjazzett tagħna qegħdin nirranġawhom intuhom dera ġdida, ntuhom ħajja ġdida u nrodduhom lura lin-nies. Il-pjazza ta' Ħal Tarxien fi żmien sena sa jkollna pjazza tista' tgħid prattikament ġdida b'iktar b'aċċess għan-nies u ħajkollna wkoll suntir kompletament ġdid. Is-Sindku ta' Ħal Tarxien Joseph Abela Galja qal li dan il-proġett se jkun qed iwettaq il-ħolma tat-Tarxiniżi. Ħolma tat-Tarxiniżi li issa realtà żona pedonali għan-nies biex ingawdu iktar il-pjazza u l-qalba ta' daħal tagħna.